Nilqakom għal podcast ieħor Conspiracy Theory miegħi il-ħabib tiegħi Rene Rossignaud berba' jettri oħra wara ismu. Kif int Rene? Ok, ta' naħseb jena l-ħarġ ikun jafu kem tħaqna qabel ma bdejna, kem ġat tkellimna u prattikament għamilna programm ieħor qabel ma beda dal-programm. Ekku, veru. Erba' jettri oħra wara ismek. ADHD. ADHD. Ġifieri inti ġejt diagnosed bl-ADHD. Eżatt. Kemm ilek? Ejsu sena. Kif sir taf? Ejja mru lura ftit snin fej kelli ħbieb li huma imdaħlim tax-xogħol, kulħadd kien jgħid inti 100% ADHD. Fil-fatt intħaltaw ġew. Kien hawn persuna oħra jien bad nimparla magħha u jgħid talent ADHD żgur. Isek Taraf ċertu traits. taraf ċertu traits, eżatt. Fil-passat kien hemm min jgħidli ma billi inti jew lex differenza tagħmellek f'ħajtek. Però fl-aħħar naħseb għenitni ħafna. Nitlu fija. Ġejt diagnosed. Mbagħad nitlu fija ftit, però naħseb tkun ir-risposta li jkollok bżonn ġo moħħok biex tagħlaq chapter ta' 40 sena ta' prattikament ta' tbatija ta' xejn. Batija ta' xejn f'liema sens. Li wieħed jiġi diagnosed ta' tifel żgħir b'severe depression, b'severe anzjetà, skużani. U tkun għadek żgħir, ħadd ma jafx x'inhi l-anzjetà dak iż-żminijiet fin-1996, 97. U mbagħad jgħidulek għax inti depressed mela m'għandux jaqsmu mal-anzjetà. U wara dak is-snin kollha ta' mediċini għal ta' xejn, letteralment għal ta' xejn, li kkundizzjonaw li ħajti. L-lum ma sax ngħix mingħajrhom għax it-tabib m'għandu l-ebda idea sal-lum il-ġurnata voliri l-effetti ta' dit tip ta' droga. Ittik ir-risposta l-anżjetà kollha minn fejn ġejja. U il-moment li jiena ġejt diagnosed 100% inti għandek l-ADHD tatni ħafna risposti oħra f'ħajti. Kull min jaf min jien u x-xogħol li nagħmel jiena. Jiena daqsxejn ta' adrenaline junkie. Vodri mawx gwerra fid-dinja li ma morċ. Jekk mutur jista' jtella 240, ħa nipprova ntella 245. Jekk karozza tella 300, ħa nipprova ntella 310. Dik hija l-mod li jien għext ħajti kollha. Meta kont żgħir kont fanatiku tal-BMX, litteralment ksirt kulhadd ma ta' ġismi mort ngħidek minn qed neżaġera. Ħin kollu l-isptar bħadha miksura. Dejjem irid naqbes l-iktar oli, dejjem irid naqbes l-iktar thares, dejjem irid naqbes l-iktar nies. Taslima dejjem nintaqa' ma' sħabi jgħidu jifakru tiftakar meta qbismu fuq 17 ruħ. Dak iż-żmien taslima fil-front 17 ruħ minn dut mal-art u inti titaqbes minn fuq minn ar-rampa minn xejn. Għaj li taqa' tolqot wieħed minnhom bil-pek ġo rasu dak iż-żminijiet. Għas kienu jaddulek minn moħħok? L-impulsività. Dik hija. U naħseb fl-aħħar snin intqajt ma' diversi tobba li qalu li ma billi għandek jew m'għandekx differenza ħadd tagħmellek f'ħajtek. Naħseb illum li ġejt vera diagnosed ir-risposta ħadta waħdi. Għax biddilt il-mod li ngħix, letteralment. Għax għandi raġuni għalfejn ħajti jinħossha xi kultant meqruda bl-anżjetà. Għalija l-anżjetà hija l-iktar ħaġa kera mhux qed insemmi min qed imut jew min qed ibati mart m'hemmx fejn semmu għax kulħadd jaf x'hawn madwarna bħalisna hawn qiegħda epidemija ta' mart. Id-batija li għaddej minn ħafna nies fuqha. U jien ma sax ngħid għax s'issa m'għandix dak it-tip ta' ġieħu problema. Però l-anżjetà li hija waħda mill-iktar affarijiet koroħ li bniedem jista' jkollu. Dik il-ħaġa li tqum li isek għandek trakk fuq sidrek. Anka bħalissa nitkellem fuq ara palpitations, għaddet taġġel qalbi. Il-qalb taqbad tħabbat u mbagħad tieqaf biddel ir-ridim. Fimt, tmur tabib jgħidlek naħseb għandek qalbek hekk. Tbagħti biex tieħu n-nifs ma' tabib tan-nifs jgħidlek naħseb għandek il-pulmuni hekk. Min wieħed għal ieħor. U s-sors huwa dejjem wieħed, l-anżjetà. Però l-ebda tabib ma jiġi fuqek u jgħidlek inti minn hemmhekk taġġel kollox. Anyway. Mhix straightforward il-ħaġa. Imma l-ar taf x'inhi naħseb jien u naħseb ħataqbel miegħi hawnhekk illi għandna vizzju nikkuraw is-sintomu illi qed iħoss il-pazjent. Id-dijanjosi tar-root
the root cause of it ma nħarsux leha. Ħa nitkellem ta' persuna bl-ADHD. Jien ma mmurx għand il-mechanic u ngħidlu din il-problema solviri. Sewwa. Għax mechanic jisiblek il-pompa tal-ilma tal-qed u jbiddililek. U jien meta mort għand il-mechanic tiegħi 10 darbiet u 10 darbiet kelli water pump. Fail. Ma jfissirx li kull pompa tal-ilma li qed nixtrija mnejka, skużani. Ir-root cause x'imkien fil-magna qed taħraq il-pompa. Allura, jien meta mort mechanic ngħidlu, naf li għandi problem bil-pompi tal-ilma, imma darba din nsibu ir-root cause ta' xi xini. Inti għalfejn tmur 20 tabib differenti biex isiblek ir-root cause ta' kull problema li kollok f'ħajtek. Minnu bħali, min ibati mill-anżjetà kbira li mbagħad biha jiena, jaf li kemm ikollu problemi f'ġismu minn kull kantunier letteralment. Issa min jafni forsi l-ewwel darba f'ħajti qed nitkellem li jien imbagħad bl-anżjetà kbira, min jafni sew jaf kemm imbagħad bl-anżjetà. Però ħafna nies jgħidu inti anzjuż bis-serjetà. Dejjem titħaq. Mela, imma il-mask tagħna hija waħda minn dawk l-ikbar li qatt jista' jkollok. U inti tkun qed tmut minn ġewwa letteralment. Tkun tirremetti bl-anżjetà li għandek. Tħossok laqas qed tieħu nnifs, tħossok qed tereq, tħossok isek għandek 100 kilo fuq spaltek. Imma tibqa' antu n-nies ma jindunawx. Dik hija għalhekk ngħidlek l-anżjetà hija waħda mill-iktar affarijiet koroħ li għalija personalment jista' jkollu bniedem meta tkun specifically ma tista' tgħaddilek b'xejn. Qabel semmin jista' jkollok il-mart u unfortunately hawn il-mart u l-kraħ u id-batija li għaddu minnu n-nies huwa kbir, però xi kultant ngħid tmur għand tabib u jgħidlek isma' int għandek hekk. U biex dijek insolvuha, idu nagħmlu dil-operazzjoni jew nagħmlu dit-tip ta' kura. U jgħaddilek, u forsi vera jgħaddilek. Għall-anżjetà, tmur kemm tmur tobba, kollha opinjoni differenti. U jekk tmur għand 10 psychiatrist, psychologist, kulħadd bil-femma tiegħu. Letteralment, m'hemmx one-stop shop, letteralment, jekk int għandek sinusitis. One-stop shop. L-antibiotics huma jew waħda jew l-oħra. M'hemmx 25 ways of fixing it. Sewwa, jekk għandek l-anżjetà, kif tmur għand tobba totalment, kulħadd jgħidlek ħaġa totalment differenti. U nothing works. Kulħadd moħħu biex jipprovalek ġismek isek inti guinea pig, letteralment. Jien dal-aħħar 5 snin ta' ħajti mill-COVID law. Għattajtu misni guinea pig, letteralment. Kulħadd jesperimenta fuqek. Kulħadd jipprova mediċini differenti u sta nippruvaw diħna u kif imorru. Tajjeb. U dejjem għall-ansjetà. Ejja ngħidu l-maġġoranza hija, u mbagħad il-problemi ta' saħħa kollha li bdew jiġu minħabba l-ansjetà. Wara l-COVID kelli esplużjoni fl-ansjetà. Illa li xin webbis ġo moħħi li jiena qed nieħu medication tal-ansjetà għal ta' xejn. Għax jiena daħħalta ġo moħħi u għaltimt li kelli raġun 100%. Meta jien kont imort il-GPT ngħidlu ma għalfejn tittini daw jew sajka għalfejn tittini daw. Ix inti daw għandek bżonn, jien kont ngħidilhom le. I was just misdiagnosed in 1996, u qegħdin fit-2026. Il-mediċina nbidlet. Hemm ħafna iktar modi biex tagħmel diagnosis illum il-ġurnata. Nista' nippruvaw xi ħaġa differenti. U kulħadd qisu ma nafx għax hekk u ħafna min jgħidlek hekk u min jgħidlek mod ieħor, min jgħidlek nippruvaw di. Tmur għand tabib li jkun l-aħjar psychiatrist, psychologist ikun min ikun, jew tabib jew GP, u jtik din mediċina. U jiena żminil mhux fil-bot ħafna. Dan it-tabib għalli nippruvaw dit tip ta' mediċina. Mhux se nsemmi mediċina x'inhi, għax jekk insemmi għat-tabib mill-ewwel ikun jaf lihu. U naraw kif immorru. U natlu din il-mediċina għax min ma jafnix nistudja ħafna fuq dal-affarijiet. Jien imur tabib kważi mhux biex narmu, tabib jaf iktar minni żgur għax jagħmel case studies ta' mijiet ta' nies kull ġimgħa. Jien qed nitgħallem ftit u qed nagħmel case study tiegħi nnifsi, però nista' niggarantilek il-case study tiegħi ħadd ma jaf aħjar minni. Skur. Naqbel miegħek. U għatlu int ħadd il-mediċina biex tbiddel dit-tip ta' kimika fil-moħħ tiegħi. Għatlu inti għalfejn qed taħseb li tbiddel din il-kimika mhux oħra. Għaliex fin-1996 kienu jittargetjaw din il-kimika. Għalli illum il-ġurnata qed niktar nittargetjaw di għas-sintomi li għandek inti. U provajdi mediċina jena, u għalli ħantik dose ta' tfal, whatever.
U bdejta no difference. Ġimma, ġimmatej, tlieta, xahar. U mxejt skont il-ktieb by the book kif tanju. First week 5 milligrams, after 2 weeks 10 milligrams, titla sa 40, ftit. Dejjem ara kif uħossok. Jekk uħossok, any symptoms go back down to the original dose slowly. Tlajt on the maximum dose li kienet prescribed li u jien literalment spiċċajt suicidal. In the peak of a wedding season. Bodina in the peak tas sajf jaf ikolli 20, 30, 50 tiġ. Pakjati. U inti laqqas tista' tqum minn ġo sodda. Ġismi spiċċa, il-skin ġiet irqiqa. Literalment taddiddaw minna, bdejt nitlef pis kulħadd jiġi fuqek jgħidlek int marit. Għax in-nies ma jislux minn Alla ta' dak it-tip meta jaraw bniedem mhux qiegħed tajjeb. Hekk anke jiġi fuqek jgħidlek Alla inti x'ġara għalek. Flok ikellmek bil-kelma tajbilu jgħidlek ta' xejn għandha d-weather xbin għandi bżonn xi ħaġa, kif int kollu sewwa, qed naqnaq dawn. Le. Ittabtabtek fuq darek. L-allam kemm inżilt ma rridx għandek xi ħaġa. Hekk. U inti li tbati mill-anżjetà, qed tinduna nies qegħdin jaraw qed tinżel u ktar jafsuk l-isfel, fimt? Iktar teffettwak. Anyway, long story short hija li meta persuna tabib jitfak fuq medication, esperiment fuqek, tabib ikun available. Li inti tista' tibatlu messaġġ tgħidlu isma', skużani ma jiena għandi dawn l-effetti, se nagħmel. U din it-tabib ma tista' ssibu imkien. Telefon number tiegħu ma jtikx, ovvjament għax inkella kulħadd jifqallu l-mobile. Għandek website, għandek email address, u l-email ġieli jdum 2-3 weeks biex jirrispondihom. Mhux qed nagħti ħtija lit-tabib li jdum 2-3 weeks għax kulħadd mifquh. Forsi nies mhumiex jirrealizzaw l-epidemija ta' mental health issues li għandna bħalissa fid-dinja. U t-tobba mhux ilaħqu, bodri mhux qed nagħti ħtija lej xejn lejh li ma jsibx leħi u lejn xi jista' jkun mara. Li ddum biex tirrispondi, imma fi dak il-3-4 weeks li jien spiċċaj dawn. Kruċjali għalik. Aw down under. U jien ngħidilha mara tiegħi, jien li kieku ma kellix is-support tal-mara tiegħi li żammitni għaddej one more day, għadha ħadd tkun aħjar. Tox tinkwieta u kuljum nitla' fuq il-miżin u 1 kilo inqas, kuljum nieżel u nieżel. U bdejt niekol ta' mhux qed mhux qed tiekol. Just int għandek reaction li ġismek qed shutting down. Mbagħad problemi one organ, mbagħad l-oħra, diħlu ħiex l-isptar. MRIs, blood dots, CT scans, nista' niggarantilek. Għamil biżejjed CT scans, MRIs u X-rays għal-familja ta' 20 ruħ f'sena. Diħlu ħieġ. Issa il-qalb, issa forsi l-pulmun, issa forsi l-prostata, issa forsi l-bajda ta' xjelluk, skużani, issa forsi jekk, issa forsi infection tal-pipi. Kollu effett wieħed u għal-anżjetà. U t-tabib ma kienx available. U jiena kelli nagħmel self-diagnosis tiegħi nnifsi, dħalt online, bejt nistudja, ħriġt minn medication ftit. Meta fl-aħħar kont qed jgħid din il-persuna, għalt li eżatt sewwa għamilt il-mod li ġejt waqafta kienet perfetta. Però minn dakinhar li jien kont l-esperiment ta' din id-droga jien spiċċajt bit-tinnitus. Jiena bdejt minn dak Withdrawal il-symptom tal-medication. Issa li 1 year sħiħa minn Settembru ħankun minn is-sena, ma f'Settembru nagħlaq sena. Jien f'daqqa waħda u niebet id-doq u d-doq ċertu ammonti prattikament conversation ta' jiena u l-mara. Ngħidilha please qalbi hu paċenzja ħajja taqbad ninnervja magħha ħajja għax mhux nismek. U tani. U ġiet f'daqqa waħda. Ovvjament mort għand tabib u biex jisir speċjalist tal-wudnej jew hekk il-bam minn miegħek. Fl-aħħar sib ċaħat u għalla ħjart mill-istar għax mhux toġobni. Daqqa oħra ġew iċċek speċi ta' fimt. Mort l-isptar, għamilt l-appuntament, tistenna l-kors, is-soltu tistenna l-kors għaw. Il-proċedura biex tieħu l-appuntament, ngħidlu kważi korsi, jinax. Ekku. Jaddu monta xhur, u kemm jgħidlek it-tabib anzi. Ratni bit-tagħmel li m'intix inti titkellem, intek ħalqek marweġ.
Għatteli fimni, għatteli jena rajt TV interviews tijaj u podcast, u għatteli meta netkellem din-naħat tal-ħalti ta' biex naqri xejn oħra. Għatli le, mintix toġobni. Għatli għandek lezija, għandek ħalqek daqxej mawweċ, għatli għandek it-tintus jew tinitajt, skużawni. Edha ħażin, għatli ma sintomi tijak it-testi kollox normali. Għatli għandek veri ek ta' dak it-tip. Għatli namillek brain scan għaxina li għandek xu tumur dak it-tip, għandek xu tikber ġo rasek. U inti tkun qed tisma' dal-affarijiet minn tiġi tbatti mill-anżjetà. Tela mhux tagħmel MRI mela hu. Again, MRI biex tagħmel MRI m'intix ħadd tidħol mill-lum għall-għada, taf iddum xarej, 3 xhur, 6 xhur. Sakemm tagħmel MRI, qed tmut minn ġewwa letteralment. Allura x'jiġri mela tabib wieħed put you down the rabbit hole. Qed tistenna minn tabib ieħor biex jikkonferma għalek li tista' tmut b'xi ħaġa oħra, saffrattant l-anżjetà tieħlok minn ġewwa. Saffrattant l-ebda tabib mhu available. Kulħadd jew busy, jew kull tabib li tmur għandu jtik skuża li u jgħid tkun m'għandek daqsxejn anżjetà ħantik di. Kwa tibella lek il-pinna li. U għal-problemi kollha li għalaw f'ġismi f'dawn is-sentej, going back 2005 lura dejjem, kwa tafaqqa lek il-pinna li. U spiċċajt letteralment mhux aringa, bla saħħa, 7 courses antibiotics fi ftit xhur. Ejn nippruvaw di issa, ma ħadmitx, għadek muġuħ, ejn nippruvaw di. Hekk. U tajt imma jiena daw bis-serjetà. Speċa ħadd ma jista' jsib il-kap, sakemm jiena qbad qatt daqshekk. Mhux għandek daqshekk mort għand tobba x'in pereżempju tikser idejk. Ħadd tmur għand tabib. Jekk int għandek qalbek ħażina, titmur għand tabib hija r-realtà. Però mhux kull tabib huwa tabib. U mhux kull tabib jaf jirrealizza x'inhi l-problema, il-core problem x'inhi. Għaw min jgħidlek għandek il-kolesterol. Sewwa, mela nfaqqalek statins. Mbagħad ifaqqalek l-statins u f'daqqa waħda wara 6 xhur, 7 xhur qed ikollok il-problema fis-sodda. Qed ikollok problema ta' brain fog. Ħadd ma jdommak dal-affarijiet. F'dina l-istess ħaġa di prescribed statins għal ħajtu kollha għax kelli l-kolesterol għoli. Imma r-raġuni tal-kolesterol x'inhu? Xi min ikolx unhealthy. Għaw min jgħidlek imma li taf tkun ġismek hekk ta' ġismek skużani, ġismek jikkrea il-kolesterol vera. Kolesterol li mit-tajjeb u mill-ħażin. Tajjeb mill-ħażin. U ċċellenġajtu t-tabib, stratlu għat inti tfajtni fuq statins. Għattu xi kolesterol qiegħed għoli, le? Għalli għaliex ikollok ovvjament l-arteries id-dojja għal-qulek u hekk. Għatlu inti minn barra tħares lejja, kif taf li l-arteries din jixrink jew jingħalqu bil-kolesterol. Again m'iniex tabib u mhux qed nagħti l-ebda parir ta' tabib, ma tajt l-esperjenza għaddejt minna jiena. Għatlu għatlu għamilli CT scan tal-qalb. U naraw l-arteries kif huma. Għatlu jiena skont il-blood test tiegħi li meta kelli 17 sena 18 mill-ewwel blood test li hemm fis-sistema. Li kolesterol dejjem kien 5 jew 6, l-lum qiegħed 7 kważi, so fuq 25 years. Nimmaġin ħassim blukkat. Skontent għalhekk tfajtni fuq l-istat. U għamilna l-ħart CT scan wara ovvjament jgħaddi l-kors tal-ħin biex inti titlaw. U r-riżulta li arteries wide open. Zero blockage, zero calcification, ma li għajdu l-għen minix tabib, skużawni, minix niprofa nkun tabib, għatmu ħankun. Għagġet mort l-għant tabib, specialist tal-qalb, għalli li 100% ma ntebżon nom statins, għalli waqqaf. So, dik hija r-risposta li tabib, ma tistax ma tabib ma jtik xi ħaġa. Jiena li qed ninnota ilha tweġġani di ħafna u qed naraw ħafna reperkussjonijiet. Again, ħajkun hemm forsi minn ħajd li dix tippretendi li imma sorry, huwa dritt tiegħi li nfittex bħalma wara kollox huwa dritt li tfittex inti wara kollox meta jmissek xi ħaġa qed nitkellmu fuq saħħitna le. U ma jfissirx li titmur università biex inti jkollok ċertu knowledge għax illum bil-mobile għandek dak kollu li jaf tabib hawn ġew. Basically. Times 1000 jew Eżatt. U nitkellmu fuq aktar. Ekku. Li qed naraw qed tingħata ħafna mediċina għal preventative.
pereżempju malli jaqbżu ċertu età in-nies ninnota illi Just in case ħudi. just in case pereżempju għandek waħda tal-qalb, għandek waħda tal-pressjoni, waħda tal-kolesterol, waħda tal-PP, u mbagħad intuk l-omeprazole ħabba l-istonku għax inkunu rovinajniulek. Pero, mestan kolla l-avukat ta' xitan, daw il-pinnu li kolla jgħatuhom lill-anzjani tagħna, jista' jkun qed tawlulhom ħajjithom ukoll, għax fir-realtà longevity, skużani, it is getting better, we are living longer, vodri il-medicina Ġiakali għadin. qiegħda taħdem. Ngħidlek għala, jiena għandi n-nanna tiegħi qiegħda ġo home. Sa jiena ma ngergirx għax in-nanna tiegħi għandha 97, kellha ħajja tajba, għexet healthy u ma nistax ingerger fuq, ma nosserva ħafna nies. Jien nippreferi ngħix sa 65 u ngħix sana milli ngħix ġo home fuq l-antidepressants u naf eżatt x'qed ngħid u ma nafx li qed ngħix ta'. Bada argument bil-maqlub li kien għamil it-tabib tiegħi, ma s-niġġali, kompli. Ma vera qed ngħix ħajja twila, ma kif qed ngħix ħajja twila. Jien ma rridx ngħix ġo sodda. Issa tabib li huwa tabib u ħabib tiegħi ukoll minn ġurnata u qed mit-tabib mit-tobba tajbin. Għegħem mhux se nsemmi ismijiet biex ma nagħti l-ebda ġudizzju fuq wieħed jew ieħor. Jgħidim inti għax hekk noqgħdu nargumentaw, jekk iġib xi ħadd għandi u għandu problema bil-qalb ħan tieħdaw. Jekk għandu problema tal-prostate ħan tieħdaw. Int għandek problema tal-anġjetà u jien irid intik daw. This is the way out. Timi jekk ma rridx noħodhom jew m'għandi bżonnhom hemm other ways, għatlu kien għandek valv ġo qalbek, skużi mnejjek u jew tittopera jew tittieħu l-pinnuri għaliha. That is one thing. Għatlu inti taf li l-qalb għandha problema, kif? Għamilt heart CT scan, għamilt blood tests, u sabaħu dalam. L-istess ħaġa għandek lung, għandek prostate, hemm it-test kollha fid-dinja to prove għandek din il-problema tittieħu din il-mediċina. Kif inti tħares lejja jekk minn barra u tgħidli int għandek serotonin deficiency. Għatlu kemm int fucking intelligenti menna. Fim tajdu, kif tista' tħares lejja u tgħidli inti serotonin il-problema tiegħek? Kif? Kif per eżempju xi ħadd bħalek 26, 30 years u kemm ilu iddeċida jitfani fuq paroxetine. Kif? Għamilt blood test biex tiċċekkja serotonin levels tiegħi qegħdin? Le. Dak iż-żmien qas kienu jeżistu. So dik hija l-argument tiegħi, però t-tabib tiegħi llum jitkellem bil-meqlub kif qed li inti. Għalli int għandek option. Għatli l-mediċina li inti mhux inti li taqablek tawni. L-evidenza turi li bniedem ma jgħix ħajja twila ħafna bihom għax hemm problemi ta' saħħa fit-tul. Demenzja, problemi fil-flada. Anyway. U jgħid int mhux aħjar tgħix 65 years old u tgħix ħajja kuntenta milli tgħix 80 sena qed tmut minn ġob l-ansjetà. It's a hard pill to swallow. Ħana mela tal-avukata tax-xitan mela jiena. Min fejn ġietek l-ansjetà? Illum naf. Illum. Għax jekk inti tkun taf ir-root cause tal-ansjetà, ħafna drabi l-ansjetà marbuta mal-biża. Bniedem ikun jgħix fil-futur. Jibża li ħajimrat, tibża li l-għanala 60 sena ħan inta faġo sodda, nibża li ħammut, the fear of the unknown. Jien m'għandi l-ebda minn dawk il-biżat. Ebda minnhom. Jista' jkun li forsi naf jew bniedem ikun għadda minn trauma jkun għadu taħta. Jiena ngħid li dejjem hemm raġuni għalfejn bniedem ikollu xi ħaġa. Għalfejn għandna nitritjaw l-ansjetà mingħajr ma mmorru pass lura u naraw x'qed tikkawża l-ansjetà. U għalhekk ma qbilx ma dik waħda tabib jew tabiba li qalt li jew qalli billi tkun taf li għandek ADHD se tbiddillek f'ħajtek. Għax fir-realtà hija inti billi tifqa' il-person bil-mediċina l-ansjetà u ġibu letteralment sedated jew emotionless. Jien meta kont on the highest dose ta' paroxetine 60 mg f'kull jum, kont emotionless. Literalment. Għax unfortunately għandhom ħafna side effects. U meta tgħidli emotionless jiġifieri. Jiena kulħadd jaf, jiena moral gwerer. Jien nara bniedem imbiċċer mal-art, biċċiet dak iż-żmien ma kont inħoss xejn. Għax I don't care? Le. Il-mediċina, mhux sedazzju, taħkilek l-emotions. Relazzjonijiet, problemi li kelli fil-passat,
kemm trid illum ikollok ir-risposta għalfejn. Ir-raġuni għal-ADHD kollha kemm hi. ADHD hija waħda mill-ikbar sorsi ta' anxiety. Għax ADHD mhux forsi għaw min jaħseb li ADHD means attention deficit. B'eżempju, Hemm spektrum wiesa ta' taf kemm hemm tipi differenti ta' waħda ADHD. mit-tfal tiegħi għandi tlieta. Allura għandi ADD, whatever ADHD. Għandha problemi fl-istudju. She can't concentrate, taqra u dak li qed taqra jidħol u joħroġ. Jien bil-meqlub. Jien ma nistax naqra, jekk naqra ma jidħolx moħħi. Inti għandek photographic memory. Vodri, jien xukultant il-marta tħaqbija, jekk it-tini u mhix ħaġa ta' IQ, it's just the way you're built. Jekk it-tini ktib biex naqraw, per esempio, 20 pages, jien niftaħ page, nħares leja, neqleb il-page. Ma qrajt xejn. Ħares lejn il-page u rajt kliem. Dawk il-kliem create il-paragraf ġo moħħi ma jfixx li kun 100%. So, mhux kulħadd għandu l-istess tip ta' ADHD. Jiena unfortunately l-ADHD tiegħi hija li moħħi ma jaqafx. Meta ngħidlek moħħi ma jaqafx bodri jiena bħalissa moħħi wieqaf relax kind of. Nimparla miegħek diskussjoni sabiħa. Il-moment li rasi tolqot l-imħadda jistartja. U meta ngħidlek jistartja tal-boloħ. Tajt imma x'għandek hemm ġew? Xi blajt? Għax iżek tħossok ħaġa ħaġa biex tiġijek, ma that is the way li jien dejjem kont ħajti kollha. U qatt m'għandu ngħid li jiena kont ħajti kollha, pereżempju meta kont iżgħar, jekk il-ħadd kellna l-BMX track kellna races u kellna l-half pipe, jien kont nippjana ġo moħħi. Trick number 1. Ramp number 2 ħanamel din it-trick, ramp number 3 ħanamel din u nagħmel lejl kollu nillupja kif ħanamilhom. Without knowing, inti ntejt b'anżjetà. U tkun filgħodu b'anżjetà kbira ħadd iġġennen. U l-anżjetà minn hemmhekk tkun. Klas li ma tkunx irqatt. Ma tkunx irqatt. Ma tkunx ilħaqt l-arjem. Ma straħajtx. Taddaħ xi ħaġa li xi konna nitħaq bija nnifsi ta' vodiri jiena noqgħod ġo penthouse għandi s-soda tiegħi ma' ġenb it-tieqa u fi spiss nara l-qamar. U kif nara l-qaħbeġ qamar dejjem l-istess ħaġa, mara nerġa' nibda nara l-qamar. Mela 37,000 kilometers away, jekk għandi nimxija ħandum daqshekk, jekk ħammur bil-karozza 200 km/h ħandum daqshekk, jekk ħammur bl-aeroplani 1000 km/h ħandum. Nagħmel il-calculations kollha ġo moħħi, kemm ħandum biex nasal fuq il-qamar. Kif il-lestijom kollha anke bil-mixi mela walking speed 4-5 km/h għax l-arloġġ kejli meta nimxi 4-5 km/h u nibda nagħmel division, subtractions, pluses, bla bla malina biex nimxi għandi pereżempju 3000 ġurnata. Kif inkun soddisfatt ġo moħħi għamilt il-calculations kollha? Nerġa' nibda mill-bidu. Isek border collie mela. Nerġa' nillupja, nibda mill-bidu. Tajt il-lalla m'hemm moħħok x'inhu klasteri. But that is the beauty of ADHD. Issa, once I was diagnosed, isni nużaħħa fil-favur tiegħi. Kif? Għax knowledge is power. Per eżempju, l-lum nagħmel qed niffolja ċertu nies l-ikbar businessmen fid-dinja, l-iktar creative minds fid-dinja huma ADHD. Ma jfissirx li int għandek IQ ola minn oħrajn, alla voli bellaw li balla IQ test biex innefquk il-flus. U juqodi firħulla l-lunt għandek IQ vera għoli ta' u tfisser xiex. Għax għandek IQ ta' 140 u 144, per eżempju, jimmoħħi ġenju, ma dik għandha IQ ta' 99 dik piżella. Ma jfisser xej. Jien raħħa mod differenti minnek. Għaw minn għandu IQ għoli huwa verament ġenju. Però għaw minn u ADHD u jistudja kollox li ġi quddiemu. Kollox. Mela your IQ grows. Jiena jekk tabib ħajtini mediċina, jien ħan istudja. U ħan istudja f'ċertu dettalji laqas it-tabib ma jaf. Hyperfocus. Hyperfocus. Hyperfocus gives you, it gives you a bigger IQ, gives you more knowledge. Inti xin tagħmel IQ test. Your brain works differently. You are wired to work. Again, jien naf per eżempju ħabib tiegħi xin tħares leħ ta' dan ignorant. Għax jintaqbet titkellem jew fuq xi ħaġa tiddu l-IQ ta' bankina għandu.
Dik eżempju. U ma f'daqqa waħda jibda jitkellem fuq astronomi, fuq l-istilel u fuq hekk. Kulħadd għandu xi ħaġa li huwa vera intelligenti fuqha. Kulħadd. Però dik hija problema tal-ADHD. Fl-iskola, jekk qed tistudja topic li ma jinteressak xejn minna, you're gonna fail. Għalhekk mhijiex fair l-iskola? U l-iskola tal-lum il-ġurnata specifically, school doesn't prepare you for today's world. Iskola l-lum tippreparak biex tkun compliant mad-dinja. Għala 18 ma mur l-università, ġib id-degree, get a job, get a loan, pay the loan. Jekk għallajtik iktar snin, eħx il-pensjoni tiegħek u mut. Dik hija l-ħajja ta' kulħadd. That is what school trains you for. It's an agenda. Agenda. Però l-iskola ma talmekx mathematics. Ma talmekx l-investments. Għalfejn inti tifel ta' 16 sena l-aħħar skola jinnafħa Form 5. Mhux qed jitgħallem fejn għandu investi l-flus, mhux qed jitgħallem fuq property, fuq l-inflation, fuq deflation ta' prodott. You know, is-suq ta' pajjiżek fejn tgħix ma m'għandekx fejn tagħmel studju ġenerali fuq id-dinja, ġo pajjiżek what is working. Min qed jagħmel il-flus b'dan il-mod? Min falla b'dan il-mod? No, school just teaches you to get you from here to there. Issa jiena fl-iskola batejt ħafna. Totalment. Illa li xi topics li kelli fl-iskola ma kelli l-ebda interess fihom. Issa jien bir-rispett kollu x'nitnejjek minn Shakespeare. U qed nara t-tifla tiegħi li llum qed tagħmel low levels again bir-rispett kollu min iħobb ix-Shakespeare ta' mhux qed ngħid xejn kontinju mhux ovvjament hawn min iħobb il-poeżija u min iħobb Shakespeare u min iħobb il-litteratura. Jien nitnejjek. Però jiena jekk is-Shakespeare ma konx tajjeb fih u fallejtu, laqqas tista' kważi tmur to the next level of education minn ajru. Probably ikollok moħħok jibrilla in engineering, in engine building. Però minħabba dak you can't get to there. Qed tifhem xi tipprova ngħidlek. Din hija kif jintażlu l-istudenti għall-università. Ġek inti tistudja l-liġi, għalfejn għandek bżonn tgħaddi mis-social studies jew mill-environmental jew biex ittella l-credits. Dan l-aħħar tifla tgħid tirrakkonta li xi ħaġa simili li biex tasal for the next year. Qed inkun eżaġerata, titissir chemist imma tagħmel course in engineering, qed inkun eżaġerat. Jew lingwi. Li idaħlu credit, eżatt, idaħlu lek pereżempju jew l-Ingliż jew il-Malti jew it-Taljan bil-fors biex issir hekk. Anyway, minix akademiku qatt ma kont. Jiena kont fortunat li fin-1996 meta spiċċejt mill-iskola u fallejt bil-kbir l-iskola. Missieri kien dejjem jara li jiena bniedem inħobb l-arti. U inkollu mpiġġi u nibni l-affarijiet u daħħalni fl-iskola tal-isnajja. U din hija l-ikbar żball li kull gvern m'hawnx kulur. Kull gvern minn the last 20 years tajna l-iskejjel tal-isnajja huwa l-ikbar żball. L-ikbar falliment tal-edukazzjoni jagħmel dan il-pajjiż. L-ikbar imħuħ li hawn f'Malta, ironik li konna ngħiruhom bejjem u annimali u joħorġu jkissru tat-tarzna fl-antika, sewwa. Illum jekk issib xi ħadd li kien ex tarzna jew ex xi building għajder li trid, dawn huma l-aħjar imħuħ li hawn li jaħdmu bħala mechanics, bħala engineers li jaħdmu qed ngħid ħaġa pura verità. Jendi ħafna ħbib osma ta' inġinjerija ta' min jibni l-karozzi, min jibni d-dajjes. Jista' tmur skola kemm trita. Imma dawk li jgħalmu dawn in-nies, talmu dawn in-nies fi shipbuilding li għalmithom l-iskola tal-isnajja. Jien gburi li mort skola tal-isnajja. Dak iż-żmien tallimt l-iskultura, tallimt il-ġebel, tallimt il-ħadid, neweldja, tallimt l-injam, tallimt il-filigree, tallimt il-stained glass, tallimt impinġi, tallimt il-fotografija. Di kienet kolli part, u jiena dak iż-żmien tajt il-lallem, mela jiena fl-iskola vera mort ħażin gravi. U f'daqqa waħda jinsib xi ħaġa li oġbitni. U again nassirt naf l-ADHD fl-aħħar sena. And that is your box. Bl-Ingliż, find your passion and follow it. Hija inutli jekk missierek huwa avukat u qed jgħidlek inti tissir avukat. U tistudja l-avukat, jekk jogħġbok go for it 100%, yes. Ma fir-realtà missieri perit. Missieri seta' jħallili l-imperu żgħir li bena waħdu.
kellu l-klijenti, kellu l-lukandi qed jibni, kelli easy way out. Bomba, issa mmur l-università, nistudja kif insir perit, għandi kollox lest, għadda mifruxa. I could have le, Mhux hekk. lebda interess. Il-interess tiegħi l-arti. Wasli tix imkien fil-ħajja jiena missieri dak iż-żmien kon ngħidlu pa jien ħansir photographer. U missieri kien jaqbad letteralment jidej. Jgħidli aħna fil-familja ntħad tkun il-black sheep. Aħna għandna maġistrati, għandna maħalfin, għandna engineers, għandna periti u jien kon ngħidu xalla pa. Kont imqareb meta kon żemmin jaf niżel kulħadd jaf kemm kont imqareb. Imma anka dik, l-imqarbizza is mistaken. Jekk inti tesprimi l-opinjoni tiegħek u tmur kontra n-narrattiva, mela inti mqareb ribellus. Jien l-iskola kon dejjem di rebel. Issa l-iskola għandha tgħalmek tikkritika tesprimi l-opinjoni tiegħek. Nafu għalfej kont rebel. Għax dak iż-żmien ADHD ma jafux. Ħan semmilek xi ħaġa li ġaddejt minna jiena dal-aħħar ma' skola privata fejn qed tmur tifla tiegħi. Daw it-tifla tiegħi waħda minnhom insomma. ADHD. Għallu di fil-klassi, loss of focus huwa inkredibbli. It-teacher tajt di jidħol joħroġ. U t-tifla meta mhix qed tagħtik lezzjoni issir rebellious, hija normali. Jew taqbad U tibda timmolla l-enerġija. timmolla, taqbad tħabbat ir-riga, jew taqbad titfal affajt minn ġol mejda ġo dustbin. That's the energy coming out. U din l-iskola privata flokejnuna, daw iskola jinkolli jibatuna letters. Discipline reaction, bir-rispett kollu, taf minn bellaw l-action. Il-ġenituri. After hours, from 4 o'clock to 6 o'clock, tagħmel xiex, talqa ġo klassi. Bodi għandek tifla li int ġa qed torik ma tistax tibqa' bil-qiegħda fuq mejda. Tajjeb? Flokejnija x'inhi l-problema, ġibni l-LSA. Għax din jekk kieku kellha l-LSA biex during the class. What the teacher is saying, l-LSA qed tikteb. Għax minn għandu l-ADHD dik il-problema, il-mara tiegħi tgħidli. U jgħidli ma nismax. Jidħol u joħroġ. Illum sibni qed tarf tagħha x'inhi il-problema, nadra qalbi, tiddini xi ħaġa on the way home, iktibili. Labba titli messaġġ il-mara u jiena qrajta, that's it, it's in, daħlet. Tgħidli l-mara m'intix normali, forsi jiena kulħadd għandu l-dik tiegħu. Anyway, l-iskola privata one of the most expensive fil-pajjiż, u speċi ta' the best li kien jafu jagħmlu hija after hours u nqogħdu nibgħatu litri bla sens ħelet enerġija lil parents. Dik hija raġuni. Anyway, issa t-tifla tiegħi għamlet low levels, ir-riżultati għadhom ma ħarġux, diġà nafu li mies se tmur tajba, ma jimpurtanix. Jien low levels tiegħi kollha fallejthom imma llum għandi ħajja tajba ħafna daqs l-aqwa li qatt nista' nkun. I made myself from nothing. Ma segwejtx the norm, ma mortx għal dak li huwa missieri, pereżempju, ma segwejtx il-linja tal-familja biex nieħu dottorat f'xi ħaġa. I wanted to be an artist. Dak iż-żmien missieri meta kien jaqbad jgħajjat u jsabbat u jgħidli m'intix ħatejx, m'intix ħadd tagħmel biżżejjed flus. Illum nitqu. Illum missieri jgħidli nasib kienet tajba meta xtrajtili dik il-kamra. Għax tal-level li ma rridniex insir fotografer xo ta' xtrajli kien. Dil-kamra illum ditta li ma dix teżisti minn Olta Dynex 300 SI. Nibqa' niftakara. Li missier dak iż-żmien ma tantx kien għaddej minn żmien tajjeb għax għadu kif xtara d-dar ġdida, kien bil-bridge loan, kien tajt, kien jinħass tajt. U dak iż-żmien missier kien qal ħanixtieqlek, kienet 400 lira Maltin fin-1996. But that was the beginning of everything. Għaliex is-sistema hija li titfa' f'kaxxa lil kulħadd u mhux kulħadd joqgħod fiha dik il-kaxxa. U għadna ma tallimniex istra. Dik hija għalhekk argumentajt meta ċertu psychiatrist għalt li imminti lilek billi ngħidlek jekk għandekx l-ADHD jew lex, differenza tagħmilek f'ħajtek. Lilek ma tagħmillekx imma lili tagħmilli. But it's not the way it goes around. Se naħseb jiena psychiatrist mi qed tipprova tgħinek tirrealizza minn fejn iġejja l-anżjetà. Ir-root cause kif għat li inti jew kif għat jien fil-każ ta' Magna, ir-root cause tal-anżjetà x'inhi. Jien kelli psychiatrist oħra li qalt li ħanajdlek, qalt li inti kellek trauma ta' tifel fil-familja. Jiena li kelli upbringing normali. I mean parents jiġġieldu kulħadd jara, qatt ma kelli xejn ta' barra minn hawn.
Sħabi li mietu meta kont żgħir, kelli wkoll. Jien biss, kulħadd kellu xi ħadd titilef xi ħadd mill-iskola meta kien żgħir. Bda jwaħħlu trauma meta kont żgħir. The next psychiatrist ieħor imbagħad ieħor imbagħad ieħor imbagħad oħra. Int għandek severe PTSD mill-gwerer. Post-traumatic stress disorder. Ma kieku mill-gwerer kieku lately. Post-traumatic stress disorder mill-gwerer u ngħid jista' jkun. Għax pereżempju saqsik inti ġieli kollok flashbacks għall-gwerra, da jiena meta ġejt lura mill-Libja u rajt mijiet ta' nies maqtugħin brashom barra. Kont inqum inwerzaq f'nofs ta' lejl. U kont imbellaħa l-mara, il-mara kont imbellaħa. Naqbad inwerzaq u ngħajjat u għadni rieqa ta' qasnaf. Timmaġna il-mara kif kienet tqum. Għax raġel jgħajjat ġo kamra fl-4 ta' filgħodu toħroġlok qalbek. Anyway. U inti sajkajt l-wiba ta' ġieli nqum inwerzaq billi dik għandek inti żgur ta'. Nipprova din mediċina u ħibda jbella għalek xi ħaġa oħra. Bodi mhux qed ninnega li l-gwerra li ħallit li effett negattiv on my mental health, mhux qed ninnega dik żgur. Però naħseb jien comes in a package. Li la għandek id-diagnosis, ġa inti timla ħafna kaxxi ta' ħajtek, inta fejn tmur il-gwerra. Għax inti ġurnalist, għax ġurnalist jew kemm trid. Fotografers hawn jisom pakketti tal-crisps illum il-ġurnata. Għalfej kuna dak il-wieħed li timur l-gwerra, u dak il-wieħed għalfej tidħol ġo nofs il-gwerra. Jekk hemm bomba nieża fejn tidħol ġo nofsa. Jekk id nisparaw mhux aħna noqogħdu ġolvan bulletproof u nidru tatti minn ġolvan, le għalfej titmur maġjem dak qed jispara. It's dopamine. It's you are craving. Użajna kelma qabel. Adrenaline. Adrenaline junkie, you want it. But you start filling in the boxes. Mela jiena għalhekk f'ħajti kon successful fil-BMX. Għax dejjem itnaqbeż iktar li minn kulħadd imma għaliex, għax dik l-adrenalina ġo fija d-dopamine rush li kont inġib. Meta nara li xi ċafx fux inqbis 8 tires, meta l ieħor laqas jista' jaqbis 4. Next week naqbis 9. Boom, mikser saqajk. U fl-istess nifs, fil-ġurnalizmu Malti, vodri meta l-editur kien ixempi li għajlis ma taqbad il-matab. Dak iżmien l-editur Noel ħabib tiegħi nista' nsemmiħlek nista' nsemmi Hopin li għax gwidani ħafna f'ħajti, konna niġġieldu isna kelb u qattus imma gwidani ħafna. Kien jgħidli ara ma titlax fuq il-matab għax qed taqbad għax hemm it-toxins u dak iżmien ma kienniex Facebook, ma kienniex WhatsApp għax kont nibatlu selfie mat-toxins. Jien kon nitla' fuq net tal-matab niġbed in-nar, mhux noqgħod fil-kowsu niġbidlek bil-telefoto. Dopamine. The diagnosis tal-ADHD li tatni ir-risposta ta' kollox f'ħajti. Ftiċ. Jiena magħruf li ftiċ naf niġbed ritratti minn kull anglu, jekk hemm ħajti nitla' fuq u ħanitla'. U kont ngħid imma fejn tlajt fuq dak iċ-ċint biex ikolli ritratt aħjar. Biex ikolli angle differenti mill-oħrajn għax biex kun kreattiv xi kultant titla' fuq ċint, titla' fuq sellun xi ħaġa vera. Però meta tlajt fuq dak is-sellun li ġarali. Dopamine. Kelli dik l-adrenalina jiena mill xi ħaġa li dak ma milx. Però going back to the root, did that neqleb l-Ingliż u bil-Malti skużani kif inħossa toħroġ minn ġewwa qalbi. Dak kollu li jien minn ġewwa dik id-dopamine, dik l-adrenalin. X'waslitni fil-ħajja? Waslitni biex inkun ngħidu successful to a certain element. Għax successful hija li at the age of 25, 26 kont kważi a household name. Kif tista' ssir household name in photographer? Again, minix qed tikbil rasi mhux qed ngħid li jien xi affattu minn xejn, imma jiena jekk mar missieri naf it-tifel tiegħek kull ma kelli 25 kif jaf min jien. It's because I always did something different. Jiena ħajti fil-fotografija bdiet mis-sajjetti. In-nies jafuni bħala storm chaser. Again, it fills another box. Jiena għalfejn ta' 16 sena kon nitla' fuq il-bejt madonna sajjetti niżlin waħda fl-oħra. Konna l-unika dar l-unika triq, fit-triq tagħna konna l-unika dar, skużawni. Dak iż-żmien, ma kienx hemm dar oħra. Jien fuq il-bejt bil-madoffi tripod u nipprova nbiddel il-film nieħu ritratti ta' sajjetti niżlin ta' 16. It fills another box. Għalfejn konna nagħmel ta' 16.
Imma dik is-sajjetta li qbad fejn waslitni. Dak ritratt ġie ppubblikat fil-front page ta' gazzetta ewlenija ta' 16 sena. Ta' 17 sena dil-gazzetta impjegatni bħala full-time photographer għatlaqas kelli karozza. Dopamin. Kelli bżonn insuq karozza bla liċenzja. Tgħidilha dak iż-żmien nofs Malta tagħmilha, għax dak iż-żmien biex tara pulizija fit-triq. Kont insuq minn hawn sem nħalli mbagħad immur bla imma dopamin ir-rax qed insuq karozza bla liċenzja taf kemm soqt 200 metru ta' ma soqta. Again, l-adrenalina li tik. Again, it fills in another box. X'inti bda taħdem mal-gazzetti u tinduna li fotografer li ieħor waqafaw. Hemm inti tlajt fuq bejt, inti xabbat. And then you become different from the others. And that different from the others, it made me who I am. U gburi bija ħafna il-biċċa xogħol. U l-mument li jiena t-tabib ħares lejja f'għajnejja, għalli m'għandha fejn nagħmilek tibda questionnaires. U skużani bullshit li għaddawna minnu tobba oħrajn. Niċċarġak 600 euro biex nibgħat questionnaire lill-ommok, questionnaire lill-mara tiegħek, questionnaire lilek, u min jgħidlek u min jgħid l-oħra. Issa rajjin missieri lu ma jarani kważi 20 sena. Għax jiena ili ngħix barra medda meta kelli 18 sena. U missieri ħid jikteb waħda mid-domandi kienet jekk id-dar tiegħi hija kollox in ordni u perfetta. Mela missieri jidħol fid-dar tiegħi ilu ma jiġi żandi nintaqgħu barra nieklu noħorġu nsifru flimkien. Kwestjoni ma tagħmel sens għal ħadd. Jiġifieri hemm misdiagnosis f'dan il-kamp. Pereżempju jiena waħda mis-psychiatrist li qalt li l-ewwel ħaġa tagħmilha diagnosis over a laptop, over a screen, ara kif jista' jkun inti bniedem l-importanti li batlu dawk il-200 euro bir-revolut sort ninnervja bħalissa qed ninnervja qed nintela nervja x'qed ninduna minn xiex kollu għaddowni dawn in-nies. U minn ġew webcam qed iħoss x'għandek da għax inti kif kien hawn persuna qabli jew ġew kellimta jiena ġa ħassejt the presence ta' persuna li għandha ADHD għax the way you are, the way you move, the way you talk, the way you think, hija ovvja. Però meta kont on this live call conversation ma' din il-mara jew ma' dan ir-raġel, jiena bdejt neditjattiġ. Mela jiena moħħi jiena kapaċi li one part of my brain qed neditjattiġ. Kollu kemm hu shortcuts, sharpening, level, cropping, skin correction, neħħi dik il-ponta, neħħi dak li kraħ minn ġol background. Fl-istess ħin qed nirrispondi l-50 domanda bit tagħmilli dik il-ġurnata. Skużani, kif spiċċat? Issaqsini d-domanda. Għalt li għax bejt narak you not there, jisek nasab iktat nipponta li ADHD għax jisek jew nkellmek jisek moħħom ma kienx hemm. U għatlu jew għattela jiena saffrattan f'din is-sija u nofs kolja minna editjajt minn 800 ritratt. U t-naraħħab pożjat, għetti xiex. Tela, għatli what does it involve editing? Tara ħana millek share screen. Ftaħta l-ritratt raw, crop, sharpen, I mean f'kull ritratt taf tagħmel 20 seconds, 30 seconds, jekk għandek ponta taf tagħmel 2 minutes neħħiela mara, jkollha għajlax ħażina taf tagħmel sigħat anyway. Għatli impossible. Għatli no, you're not ADHD for sure. Għattela why? Għatli because nobody with ADHD can split his brain like that. Tela sta interessanti jena. Għattela so I don't have it, no, għatla 100%. Ma tmonċa għattiħu u kif qed nitkellem ma' persuna oħra li huwa specializzat jew fuq ADHD jgħidlek 100%. Jgħidlek your brain can do different things at the same time. Però mhux kulħadd l-istess, għamur għandu ADHD pat-tifla tiegħi. Li jekk L-spektrum wiesa. li you can't concentrate. Issa jien nista' nikkonċentra kemm trid. Badri jiena nista' nara dokumentarju sħiħ fuq din naħa u fl-istess ħin qed nara television fuq naħa l-oħra. U jekk kien mara saqsini fuq xiex kien id-dokumentarju u fuq xiex kien l-aħbarijiet nista' nirrispondi fuq kollox. Does it mean I'm special? Le. Anzi, nħossni għar mill-oħrajn xi kultant għax da kollu li qed insemmilek huwa dak li jimdik bl-anġetà. Għax moħħok bla di ma jaqafx. Din tassorbi. U ħaġa oħra għandu l-ADHD huwa hyper focused, hyper sensitive. U dal-aħħar qed nara li l-FBI, per eżempju, l-Amerika,
if you have ADHD, you are one of their preferred candidates. U għall-ewwel mill-ewwel fimtejn bat nistudja xejn fuqha. Hyper-focused, inti bniedem kif tidħol minn ġolbi taqraħ. Daħ jweġġak, daħ jikdiblek dak jitnejjek bik. Fimt? You are always hyper-focused. Maybe hyper-focus saved my life in war. Jien meta sparaw li naħseb li nnexxieli noħroġ minna ħaj because I was hyper-focused. Constantly aware tas surroundings tiegħek, vodiri jekk ma jkollokx ċertu element ta' focus u training ukoll fl-istess ħin, meta inti tisma' xi ħadd qed jispara, inti taf id-direction tagħha minn fejn inti ġejja. And that's hyper-focus. Mhux biex asmajta. If you're so concentrated u jekk iddur to make your body as small as possible. That comes in training. Inti jekk xi ħadd qed jispara fuqek dritt. If you are like this, you are 70 centimeters wide. Qed intik eżempju. If you are like this, you're 22 centimeters wide. Stupid things. Hyper-focus. Be aware of your surroundings. Jista' jkun salvat li ħajti. So xi kultant naħseb li ADHD għandha t-tajjeb tagħha wkoll. Però fl-istess ħin erdiet li ħajti bl-ansjetà. Imma erdiet lek ħajtek l-ADHD jew il-vjaġġ kollu li waslek sakemm ġej diagnosed. Għax jiena u nisimak titkellemet miskin dak il-bniedem illi m'għandux il-kapaċità finanzjarja biex jiġri għand it-tobba. U biex nżidlek fuq dak li għadt perfettament inti, jiena qabel semmejtek li ma kellix il-mara tiegħi ta' sosten dak iż-żmien meta t-tabib tefani fuq mediċina li ma qablitx xejn miegħi u spiċċajt literalment suicidal. Jiena ma dnixaw. 100%. Għax inti ma tibqax tara, inti ma tibqax tirraġuna b'xejn, il-medication bidditlek kimika ġo moħħok. Ek, within the next few days you're going downhill. Ma jkollok xi ħadd literalment jaqbdek minn idejk u jgħidlek it's going to be okay. Naraw għada kif tkun, dejjem tkun għar, imma naraw għada, naraw pitada and so on. Għax it-tabib mhuwiex available. Kemm hawn nies li għaddew minn dak li għaddejt jiena li kienu din jieħdu medication ma sabux it-tabib li kellhom bżonn nisibu taħu medication biex jgħidu smajna tinħossek u l-lum madux magħna. Kemm hawn minnhom? Ħafna. Nafu. Nafu wieħed minnhom jiena personali. Bodri il-kura hija xi ħaġa. Meta tabib jew tabiba qed ittielek u qed tilab bil-moħħ, ma tistax tagħti mediċina lil xi ħadd u mbagħad tisparixxi. Ma tistax tgħidlu bat li email għidli kif intom mbagħad. Speċjalment meta hemm prova xjentifika li tajt li l-mediċina hija trial and error. M'hemm l-ebda fatt li jgħid għandi din il-mediċina u ħa taħdem. Fir-realtà, x'int mort tabib. Ħantik di għara kif tmur. Kolla, għara kif tmur. Mbagħad kellimna 5 days oħra xi soltu antibiotic for 5 days. Għara kif tmur. Wara 5 days ġieli tibatlu, ħadd ma jibgħatlek jgħaddilek is-soltu għaddilek. Fint wara 5 days tibatlu smadnik l-istess. Terġa' tmur jbiddillek l-antibiotic. He's targeting something else. It's trial and error. Ishom wizards. Mhux qed ngħid li kull tabib huwa hekk ta' vodiri. Għarfru meta ħafna tobba. Jiena Bravi. Naf GP wieħed partikolari u għatlek millum isna ħbieb. Isu dejjem he targets it right, but he guesses it right. Because some of doctors' work is mhux most of it is guessing. But the guessing comes from experience. Jekk dan it-tabib ra 1000 każ bħal tiegħek u f'disa 999 cases bħal tiegħek din il-mediċina ħadmet u ħajtik din il-mediċina. So, għalhekk Xtaqt nistaqsik illi the way forward kellek issibu int. 100%. X'għamilt? Nixtieq narrakkonta ħaġa ta' malaj qabel ma ngħidlek fuq di li over the last 2 years, again 2025 lura, kelli balla problemi fis-saħħa u nkollu niġi minn tabib għal ieħor. U di l-ħaġa li ċempillek it-tabib, ċempillek is-segretarja tat-tabib ġurnata qabel biex tfakrek miskina li int għandek appuntament għada. Dak l-appuntament ilek 5 xhur titkarrab għalih, naseb taf biħle. Biex kemm tfakrek li dan jgħidu cash biss, cash only. Iddejjaqni wis. Tajdlix għax cash u għax li għax kull whatever.
titqgħod iċċempilek biex tfakkrek li aħna cash only. Għaliex? Għax jekk inħallsek bil-kard, jekk inħallsek bil-Revolut, jekk intik check. It-tin wis fajn jastra wis. U kull tabib li mort għandu, kull speċjalist li mort għandu, consultants, kollha l-istess ħaġa. U jgħid u tidħol hemmhekk, tibda tgħidlu x'għandek, u da jibda jikteb u jikteb u jikteb u jikteb. U wara 5 minuti imparla tidott, għax inti biżliet u inti tismani jew. Għalli le kompli qed nikteb kollox. Kif waqaft imparla fa' center, għalli skont ChatGPT inti għandek imbqajt inħares leħ, ma nasib ma nfqajtx nidaj gravi biex ma nkunx pastas u ma waqqax ismi l-art. Imma ma ħallejtux b'xej bodrijatlu ħanajlek dotta jien ilid bil-problema 7 xhur. Tu dak kollu li qed jgħidlek ChatGPT lilek ġaqallu lili u ġenna feżat se tgħidli. Tu jien vordir inti l-bieraħ ċembinti biex tgħidli tinħallsek cash. Hekk, għax iktar ħaġa importanti nġib il-cash miegħek. Pero ma tlix li inti ħattu t-tini diagnosi tiegħek over ChatGPT. Ta' xin kont nagħmlu jiena stess qalbi u mhux qed niġi hawnhekk naħli l-ħin. Anyway, di ħaġa li nkazzatni ħafna. U ma ġġax għand konsulent wieħed ġat għand iktar minn 2 jew 3. Wow. Come on. U ejja ma nkunux żibel mal-pazjenti tagħna stess li t-tabib stess qed juża ChatGPT biex jtik ir-riżultat. Waħda. Toħroġ minn hemm u nibdew bl-experimentation tal-medications li ma taħdem xejn. Wieħed itikek, li ieħor itikek, dott m'intix ħadd eżaminani għandi di qed iddejjaqni speċi ta' le ta' jiena qed nara l-blood work tiegħek u fuq il-blood work biżejjed. Ngħidlu ma dott għandi din-lamp ma tix tmissa. Kif qiegħtaw ħana raħħielek trid. Laqqas bozza kelli nixallu t-torċ tal-mobile li hekk ara biex jara biex norih x'għandi. Imma bis-serjetà. U nibda ngħid, imma jien bniedem li m'għandi xejn. Għax jien fejn oħrajn m'għandi xejn. Seb dik ir-realtà. Jien fejn dawn in-nies kollha li qegħdin ibatu tbatija kbira ta' mart, ta' uġieħ, ta' cancers, ta' qas nafx m'hawnx bħalissa. Jien m'għandi xejn compared. Jien God forbid jaqbadni xi ħaġa tngħaddi minn dawn in-nies jiena. Daw ħajadduni minn kalva, ma qasna aħja ma ngħidi xara. Għax tal-biżaw. Issentat li what is the way forward. Kulhadd isib dak li jaħdem għalih. Dik ir-realtà. Li ħadd mor għand tabib ħajsib dak il-way out, insija. Li ħadd mor għand tabib ħajtik dik il-mediċina u ħadd tkun aħjar, insija wkoll. Li tipprova xi ħaġa forsi tkun aħjar dik il-mediċina billi boħra, yes, it could work. Ma tħallihomx jagħmlu guinea pigs. Jispiċċajt sentej ta' ħajti minn ġilda fuq idejja fuq wiċċi. Nitqaxxar bit minn kullu kien daqskemm bellaw li affarijiet. U fl-aħħar mill-aħħar irrut kosta daw l-affarijiet kollha li kelli li kienu 7. 7 problemi maġġuri f'ġismi kollha. Kulħadd jitritja kull problema li kelli. Saffrattan dribs deħlin u qas nafx ma tawnix u pinna li rrut kos kienet. L-anżjeta. Again, dik deeper l-anżjeta minn fejn ġejja, ADHD. Kif ħansolvu għal ADHD? Ma tistax li ADHD, you have to live with it. And once you learn how to live with it, illum naf li ħankun anzjuż, illum naf li mhux se narqod diġà. Għax jien meta niftaf kapitlu ta' ħajti kollu qed infhem lilek qed jarana. Dak kollu li għaddejt minnu, jien illum intlejt balla dwejja hawnhekk erġajt. So it will take time għali biex nerġa' nikkalma u ngħid alright ara. Farfajt minna dik. What works for me? Għandaħek. Freezing cold water. Għaw xi tabib ġi fuqi għalli għandek l-anżjetà. Ħu dik il-pinna, kulħadd moħħu biex jibellalek il-pinna li. Freezing cold shower. Xemx. Xemx, vitamin D. Imma tiegħi li mint kif toqgħod satej fix-xemx wiċċek il fuq. Tela xejn, għattela jiena nkun mimli anżjetà. Għattela qasam dejjem nkun fejn il-baħar, għattela nintefa' fuq is-sambed. Xemx ġo fija ekkara. U norqod raqdan kalm ħassa. The next thing that works hija cold water, xi ħaġa inkredibbli. L-attività naħseb taħdem għalik ukoll. L-attività vodri jekk nieqaf nitfotta vodri mara tiegħi sena ilu qed li morru l-Maldives u kif tafatni fuq beach ma nagħmel xejn. Sta nimmaġġi. U jiena bdejt nara tabelli kullum kien don't swim sharks u reef sharks u black tip sharks. Tillallaw ix-sharks. Ilbis ta' goggles mort infittxhom jien ix-sharks, fimt?
U l-feeding time kulħadd iwaddab ix-xef jiġi iwaddab il-laħam jien irid naqbes nom. Dopamin, adrenalin dik hija li aħna m'għandniex kwiet. Min vera għandu t-tip ta' ADHD tiegħi m'għandux kwiet. Tipi jew ħafna. Għax qabel kon nemmen jew one type. Fimt? Per esempio, there's the procrastination type. Fimt? Għax normalment, dan again, ADHD fil-familja jiena u kelli nagħmel ħafna riċerka wkoll. ADHD qatt ma tippreżenta ruħha weħeda. Kun hemm xi ħaġa oħra. Eżatt, eżatt. Underlying, allura u terġa' tan-nisa differenti minn tal-irġiel. X'hemm differenti għajdi? Ma tindunax normalment f'mara li kollha l-ADHD. Vera? Ma tindunax. It takes another ADHD biex Person to read it. jinduna. Għax meta raġel kapaċi jkun hyperactive ħafna, mara kapaċi flok tkun għaw barra tkun għaw ġew anka rġiel ta' ġifieri Għanna hawnhekk. sa' woman hides it better, huh? Anyway. Għax imbagħad inti titgħallem tikkopja kif qed tajt inti, il-coping skills tiegħek u meta taċċetta u titgħallem tuża bħala superpower kważi. Tibda taħdem favur tiegħek. Jina l-lum norganizza ħafna affarijiet u events. Plus nejx nofs ħajti ġo pajis ieħor tilgħu nieżel qed nibni u ma nafx kemm il-siġra ħawilna u dak huwa sabiħ tal-moħħ. Li alla volja moħħi ma jaqafx u jġenninni u xi kultant nitlob li għandi switch. Xi kont nfaq ikben ngħid imma kemm nixtieq alla għaf hemm għandi switch hawnhekk karat. Klik. U l-moħħi jaqaf jaħseb għal ġiex bladi minuti, ħallini ġiex minuti, ma nisma xej. Però mbagħad if you embrace it tinduna kemm tista' tagħmel bija dil-biċċa xogħol. Vodri dik il-ħaġa li jiena mort il-mekkanik u dajbqa' ħares lejjel damma da bis-serjetà. Nibda nfehmu l-pajpiet kollha mi fejn huma għaddejjin ma fjużiet jaqla għamiltlek xogħolok. Tmur għand tabib, illi mhux għat-tabib biex imort it-tabib għall-firma. Għattu dot jendi bżon di u di jek joġbok. ħatitħaq dil-ġimma mortant u jett mill-iktar nis bravi li għaw Malta minn istanajt minnu, he's a blood specialist, għandu daqxie żmien meta jieqaf jaħdemu. Ma nafx minn ħaj replaceah because he is a genius, he is ma nafx, moħħu huwa brillanti. Anka kif jaħdem moħħu. Anka tisimu jitkellem, it's incredible. U poġġejt qoddimu, ċekja l-blood work u kollox, għatlu dot, għatlu jena lija, għatlu this, u din għamlu hekk. U ħares lejja. Għallin li l-ek ħammerik. U kullħat infaq jitħaq fil-kamlin konna jena u l-mara u. Għalli this is the problem, għalli meta jkollok moħħok ma jaqafx. You want to learn, you want to learn, you want to learn. And you want to study so much. Allura naħseb it's fuq Facebook hemm ħafna pages, ADHD kemm trita u bat tinsegwu ħafna minnhom. Ħafna jgħidu li ADHD is a curse. Once you learn how to manage it, it's an asset. So minn għandu l-ADHD ngħidlu taqtax qalbek. If you were just diagnosed now, jiena bħali jiena 45. To be diagnosed at 45, li fl-aħħar għandi the answers to all my mess-ups biex nużax kelma oħra ta' ħajti. Jiena għamiltek ħabba di. Jina minn dal-izbal fħajti minħabba di. Jina soqt il-karozza dak iż-żmien hekk ħabba di. Jina ddeċidej biex nsuq naxisja bil-mutur on my birthday u qsamt l-Italja kollha f'ġurnata għax għandi di. Għax you're impulsive. How to move forward from it? Kulħadd differenti. There's no one fix for everything fi għaddi li tiġi naħseb jena. Pero jena sibt li ħin waħdi l-sport huwa kollox. L-ar sentej ta' ħajti li għaddejt minnhom between 2023 and 2024. U ma jgħalix kelli accident ikraħ ġo pajjiż ieħor u ksirt il-vertebra fi 3 postijiet. X'ġara. Ma stajtx imur il-ġim. Ma stajtx imur niġri. In that same time, qed iwaqqaf mediċina paroxetine li kont qed nieħu for 25 years. Meta tabib jgħidlek you can never stop this medication, online jgħidlek 80% don't make it out of it. Jħan kun challenger ta' dik il-persuna. I will make it out of it, paroxetine. It will take me 2 years, 3 years, 4 years. I'm on 2 years. 2 years and 4 months of taper.
Meta GP taf x'qal li għal you can taper it in 6 weeks ta' għara kemm ma jifmux. U meta għatlu d-doza li qed nieħu issa microdose li jiena l-pinnura tant qed naqtaħħa biċċi żgħar li xi niblaħħa teħ ġusnin qas inkun naf li brajta microdosing li tallimt jiena kif nagħmilha online u it-tabib qal inti dik qed tieħu daqshekk qed titnejk bik innifsek ta' you can stop it tomorrow. Smajt minnu jiena dik it-2.5 milligrams skontu isni qed nagħti nofs Panadol lil żiemel skont il-GP. Provajtu waqqaf. My body rebel literalment for 2.5 milligrams meta ikun nieħu 60. Ara how delicate it is. Għax it-tabib ma jistudjax il-kerv. It-tabib meta jara jaħseb li l-kerv qiegħda hekk. Meta fir-realtà il-kerv qiegħda hekk, guys. Slows down. What does it mean it slows down? Biex tinżel minn 60 għal 40, no problem. Biex tinżel minn 40 għal 20, no problem. Biex tinżel minn 20 għal 10, ħanibdew imbagħtu. Għali, xikiet nieħu 10 biss. Għamuna low dose, suppost iktar faċli biex ninżel għal 5. It doesn't work that way. Your brain is craving. Għallu jibda jġiet for every milligram possible. Misfirings comes out into anxiety, depression, suicidal thoughts. No GP teaches you this. Tal-ġenistra. Beautiful minds ngħidilhom daw jiena. U daw sfortunatament dawn il-titli kollha huma minority groups maħluqin to create vulnerable people. Yes. Għalhekk ADHD is a curse u dak u autism u sfortunatament fejn il-bniedem ma jifhimx ikerraħ. Fejn aħna ma nifhmuhx bniedem, allura dak mhux in-norm. Ħankun onest miegħek, again, din hija l-ewwel darba f'ħajti li qed nitkellem. Jien podcast f'ħajti għamilt 10s, 20s, 30s easily. Television radio interviews hundreds over the course of 30 years. Tkellim ftit li mbagħad fuq l-anżjetà ftit, qatt ma ftaħt qalbi kif ftaħt għallum. Biex nitkellem fuq it-tbatija ta' persuna li għandha l-anżjetà jew l-ADHD. Din hija talima, qed naqsam miegħek dak li għaddejt minnu jiena biex ngħin. Biex ngħidlek li t-tabib mhux se jsolvilek xejn. Inta ħassolvija. U ħassolvija baħar, xemx, good vitamins, sports, ice bucket, dik titpoġġi ġol ice hija xi ħaġa inkredibbli. Naf li painful, naf li diffiċli biex tagħmilha, jien ma nagħmilix, ma jinnexxilix. Darba fis-sena mmur Iceland u nagħmel Iceland għax naqbad naqbeġ ġenofs Frozen River. Ġieli għamilta jien. Adrenalin, Dik biss innexxili nagħmel. Mela inkun mifquh bl-anżjetà ħan iġġennen laqqas nista' nieħu nifs. Il-mument li noħroġ minn ġol baħar friżat m'għandi xejn. Calm, peace, moħħi. Tiqa fil-ħajja qisha. U l-lum sib the same remedy vordiri, vodini hu xaw normali, jahra, sħun, insomma, jari nobodu, l-mara tijaj jali kem jista' jkun, għadin kif jista' jkun tenħaselek. Normal shower, un bat għandi din il-challenge. Nitfall il-makkisa hawnhekk, jitkellimna fuqha qabel ma tħanna għal-podcast. U nibda dejjem with my right hand dejjem iktar kiesaħ, u iktar kiesaħ, u iktar dejjem to colder. Sakemm jiġi friżat l-ilma. Hawnhekk. And you need to feel it. Ma tantx jien nibdien spiritual tabu di ma jiex ngħid xi ħaġa stupida, imma you need to feel every drop of water on your skin. Hemm dik il-kelma mindfulness. Bla din noboda, ma tagħmel l-ebda sens għalija, forsi taħdem għalik u taħdem għal miljun persuna oħra, mindfulness il-alla tixmu moħħi mifquh vera mindful. Għax mindful. Present, you need to be present. Nifhimha, but it doesn't work for me. Meta jkollok moħħok li ma jaqafx, totalment ma jaqafx, it doesn't work with me. Però dik il-moment li jiena nkun bl-ilma friżat nieżel fuqi u qed inħoss li l-ilma nieżel kull qatra sal-iktar qatra nieżla ma' sobajja, forsi ma qed tismani bħalissa taħsibni miġnun. That is when you feel all your body. Totalment. Plus, ħaġa again li f'tanġ ma tantx jemnun in-nies, jien nitlob ħafna. Why? Għax nemmen li hemm xi ħaġa hemm fuq. If it makes you feel better, go for it. M'għandekx fejn tmur knisja u toqgħod għall-kubtejk tisma' xi ħadd
Minix kontra knisja, anzi favur xi kultant ħafna knisja. Però m'għandekx fejn tkun il-knisja to feel good, titkellem miegħek innifsek, titlob miegħek innifsek. Xi ħaġa naħseb li ġenninni moħħi pereżempju nkun fuq il-mutur. U qed nitlob. Għax kif ngħaddi ħandi sija u nofs soqqan bil-mutur. Sejjer x'imkien. Ma jitħana ngħid ir-Rożarju pereżempju. Jiena ngħid ir-Rożarju fl-istess ħin nista' nkanta diska. How is it possible? And that is the beauty of an ADHD brain. Però skont l-espert tal-ADHD xi ħadd f'Malta, għallu ma tarax. No, inti attention deficit għandek. Your brain can never do two things at the same time. Għaw ħafna misdiagnoses, għaw ħafna fakes, għaw ħafna psychiatrists u id-dispeċina najda. It's all about the money. Jien illum meta nidħol għand psychiatrist, mhux illum għax ili mammur. L-ewwel ħaġa nagħmel hija nħares madwar il-kamra hekk kara u nfittex l-arloġġ. Għax inti tibda taraħ. Meta nibda neqorbu lej il-58-59 minutes, flok jagħmillek hekk għax hu ma jilbis l-arloġġ biex ma jkunx pastas. Jibda jfittex l-arloġġ hekk kara. U inti at the same time tajt mela my time is up. You're just buying time. You're paying someone for their time. Meta fir-realtà you can use that time to better yourself on your own. Naf li diffiċli ta' because when you're down there u kont hemm isfel. Ma tarax the light at the end of the tunnel. Ma tarax. Is-sintomi ta' bniedem li waqqaf medication li ġiet prescribed tagħha li bdejt prescribed biex noħodha 25-29 years ago. Għax inbidlet għalek 25 to 29. 29 I was prescribed one, 25 was prescribed another. Is-symptoms li kelli biex waqqafha il-qazza madwarna. It's unbelievable. La, ummek tibda trealizza x'għamlet din il-mediċina. Għax jekk inti m'għandekx dawn is-symptoms kollha, mela m'għamiltlek ħsara le fir-realtà. Blurry vision, issa jiena photographer ta' għajnejlek tara ħaġa importanti fid-dinja. Jien lilek narak ċar kristalla. 10 mil il-bot narak iktar ċar. Imma, when you're going through a cycle of lowering your medication, blurred. Jekk nara x-xemx, nħares li dik il-fanal, per eżempju, qudiemi, nibqa' 24 hours nara l-fanal qudiem għajnejja. Ringing ears. Constant inflammation everywhere in your body. Problems with your prostata, change in the heart rhythm, change in your breathing, sleep apnea, skin conditions, skin rashes, bleeding gums, swollen tongue. Nibqa' dej. Għaddi ma semmitlek ġi 7 major issues li kelli within my organs. One issue after the other, li kull tabib, naħseb għandek hekk, naħseb għandek hekk. U bladi ma kelli xejn. So, Kienu kollha mill-mediċina. Kollha kienu the 7 major issues li kelli apparti minn these minor issues, blurry vision, widnejja ringing u hekk. ChatGPT jiktibhomlok ċari u kristalli. Jgħidlek ara. If you're stopping this medication after so much years, an irregular heartbeat is very common and reported in these papers. U jien, ovvjament għax nistudja, naqra papers ħaħ. U tmur għand tabib u tgħidlu sma. No, ma tarax. Le, għandek xi valva, għandek hekk, jew għandek hekk antique medication. And there's a paper from Harvard about this. Le, ta. Rari. M'intix qed tajt sewwa. Għalti mit root cause kien dejjem l-istess waħda. Mhux intawwal ma it becomes repetitive dak li qiegħed ngħid. Però min forsi bħalissa għaddej minn dak iż-żmien ikraħ li għaddejt minnu jien sentejn ilu. My therapy was being on my own. My therapy was sunset rides bil-mutur. Jekk hemm bżonn bla helmet, jekk hemm bżonn bla liċenzja, jekk hemm bżonn I don't care. If it makes you feel happy, do it. Min jgħidlek il-mara ma tħallix inbur bil-mutur. Għaw min jgħidlek il-mara ma tħallix insifer waħdiet. Inti k'eżempju ta' mhux qed inkun sorry jew ir-raġel ma jħallix il-mara jsifer waħedha. Mhux jaħsbu inkun femmini skużawni għax it works both ways.
I find peace. Jekk jiena mmur ġol post fejn ngħix barra minn Malta, u nenagħlaq ġol proprjetà tiegħi għal 7 ijiem. Tgħidli mint għandek l-eliqi, għandek is-siġar, għandek fejn toqgħod iddur. True. Però jiena xtrajt l-eliqi u xtrajt is-siġar bl-iskop. That's what I need. Jien nasal Malta nkun kalm. Ili Malta jien 24 hours, mifquh bl-anżjetà. U inti taħseb li jien mifquh bl-anżjetà minħabba traffiku biss? Think about it. Għax kulħadd jeqred bit-traffiku, ma kulħadd bil-karozza. Kulħadd jeqred bl-overpopulation. Però ġiex indjani ġibhom bidda jaħslulek. Kulħadd jeqred bil-construction, kulħadd ħajbni flat jekk ittik il-permess. L-anżjetà mhux ġejja minn dawn l-affarijiet ta' guys. L-anżjetà ġejja minn l-unhappiness li għandna ġo fina. We are never happy with anything we have. U billi għandek Ferrari, billi għandek Porsche, billi għandek il-flus kollha ġo l-bank. Mbagħad iddannat fit-triq bil-qiegħda ġo traffiku ġo fiha. But the root cause of your anxiety is not the traffic ta. Fil-ħajja u soluzzjoni għal Lack of joy. Fil-ħajja jien naħseb li fil-ħajja u soluzzjoni għal kollox. Ħlief, għat-taxxi u għal-mewt. U ma ġiex affarijiet fil-ħajja. M'għandekx way out minnhom. It-taxxa ħatħallas f'ħajtek. Xi ħaġa ħatħallas, anke tħallas il-minimum jew il-maximum, xi ħaġa ħatħallas. And the thing is now no one is getting out alive from this. Our life is a chapter. Jekk tara li d-dinja ila 3-4 billion years. Ironically, our DNA is 9 billion years old. Studju riċenti interessanti ħafna. Our DNA is 9 billion years old. But our world was not created more than 3 billion years ago. We are a fraction of the world. A moment in time. We ruin it worrying about what's going to happen tomorrow. Darba Will Smith qal I was so anxious the night before I had the skydive. Anxious, jirremetti, ma jistax jiekol. Dik l-anzja ta' kollha kien ħajaqbes minn ġo aeroplan bil-parachute. But the moment he jumped, he found peace. He felt free. He felt incredibly. Qed ngħidha bl-Ingliż għax qala bl-Ingliż qed nirrepetiha l-semmija tagħna. Xi kultant you find peace. The moment you experience what was making you anxious. Għax il-biża. Il-bniedem jgħix fil-biża. The fear of the unknown. Għandi ħabibtejli tal-podcast jitjaraħ. Ħabibtejli nġbitlu t-tiċ. Maħniex jibib viċini, ma nitkellmu ħafna. Li bħalissa għaddej minn żmien fejn qed jiġi minn tabib għal ieħor, qed jibżel ħajmut, qed jibżel x'ħal vaċċin ħajjamillu xi ħaġa. Ila li Facebook sar obituary. Kuljum tiftaħ Facebook mid-dak mit-liħor. It's sad, Imma l-ħaġa inti ma tistax tbiddel x'qed jiġri hemm barra, tinbidel int. But it's affecting many people. Ħafna, imma n-nies irdu jiqfu jgħixu għaw barra u jibdew jgħixu iktar għaw ġew. Għax dak li ħajjiġri għaw barra jiggrava jista. Mhux hekk. So, hemm xi ħaġa x'tista' tagħmel, you stop expecting li n-nies jinbidlu. But you change and go deep within. Għal xi ħaġa għal xi ħadd li għandu l-ADHD, we are high expectation people. Vordi jekk jinċempil l-best friend tiegħi u ħapankċer fil-4 ta' filgħodu. Jiena qomt mort tu biddel il-puncture. Imma we expect him to come and help us. Dik il-problema li għandna. And it never happens. Għambat tispiċċa balla dwejja hawnhekk għax jien nagħmel kollox ħbibu ma jmemlu xi għalija. Anyway, qabel kellna nagħlqu bil-way outs. Il-way outs għalija huma l-sports, baħar, xemx. Ftit mindfulness taħdem għal ftit għalija ma taħdimx. And being on my own. Il-maratija nħobba daqs id-dawl ta' għajnejja. Imma, being on your own for a few hours a day. Importanti. Importanti ħafna. Anka tkun wieqaf ġo traffiku ta' semmejtlek qabel jina fuħda mara xi meditates in Dakar. Kif ma nafx. Kulħadd isib il-dik tiegħu. Eżatt. Grazzi mill-qalb tal-li għażilt il-podcast tiegħi. Biex Morna overboard, m'għandix idea kemm ili hawn, m'għandix idea kemm domna ngħidu, dispiċini. La, m'għandux għalfejn dispjaċik. Però qed napprezza ħafna. Jien kieku nixtieq li 20 years ago jien nixtieq rajt dan il-podcast tiegħi nifsi. Kważi jaqbadni emozzjoni kbira li nista' nikbi anke rajt hawn.
if I could go back 20 years u nara dan il-podcast tiegħi llum il-ġurnata minn xiex kelli ngħaddi biex nasal fejn wasalt illum il-ġurnata. Mevolvejt bħala persuna. 100%. Grazzi għal din is-sofferenza wkoll. The scars that make you who you are. U tħalli lebda tabibi bella għalek. Għax you were born like this, you need to take this. Learn how to deal with it. It's not as easy ta' diri, mux kulħadd. Ma niġġeneralizzawx. Għaw minn għandu bżon medication u bil-fors. Steph, tittammetti li xi kultant. Yeah, definitely. There's no way out. But in many cases, your mind is much more powerful than you Ħafna. actually think.